Meta fil-11 ta' April tas-sena li għaddiet il-Papa kien ara l-bulla tal-indizzjoni, il-wiċċ tal-ħnina Misericordie Vultus li bija nida s-sena tal-ħnina fost tant affarijiet li propona għas-sena tal-ġublew kienet l-idea tal-missjonarji tal-ħnina, illi b'xi mod kienet xi ftit sorpriża meta qala l-ewwel darba. Fil-fatt huwa xtaq illi matul is-sena tal-ġublew ikun hemm saċerdoti apposta mibawta biex jippritkaw kif jikteb hu stess b'mod konvinċenti il-ħnina talla li tidher Ġesu u jkunu wkoll dedikati b'mod aktar partikolari għas-sagrament tar-rikonċiljazzjoni. Jien kelli xorti li Monsignor Isqof Mario Grech propona l-iżem tiegħi nis-Santa Sede li ġie aċċettat allura mistaxilu meta l-Papa tal-mandat l-1100 saċerdot biex ikunu missjonari tal-ħnina nar Ras il-Randan kont hemmhekk preżenti, esperjenza verament sabiħa. X'inhu r-rwol tal-missjonarju tal-ħnina? Lilli ħafna qed jgħidu bir-raġun, mhux kull saċerdot huwa missjonarju tal-ħnina, mhux kull nisrani huwa missjonarju tal-ħnina, ovvjament. Ma ninsewx illi m'hemm bżonn nistennew is-sena tal-ħnina biex is-saċerdoti u n-nisrani jippritkaw jgħix il-ħnina tagħna, dik hija ovvja. Imma peress li din is-sena hija speċjali, sena ta' ġublew, sena li l-Papa fiha xtaq joħroġ aktar għad-dawl il-wiċċ tal-ħnina li huwa Ġesu, imma anke il-wiċċ tal-ħnina ta' Ġesu li jidher fil-ħidma tal-Knisja, hekk urid jikkommissjoni jagħti mandat speċjali lil dawn is-saċerdoti. Per se dawn is-saċerdoti ġew mogħtija l-awtorità illi jaħfru 4 dnubiet illi huma riservati lis-Santa Sede. Fil-fatt huma il-vjolenza li tista' ssir il-Papa, il-profanazzjoni tal-Ewkaristija, li saċerdoti jikxef is-sigriet tal-qrani u li saċerdoti jagħti assoluzzjoni li xi ħadd li miegħu ikun dinem. Ġifieri fejn qabel anki jien personalment kelli esperjenza kien ikolli nikteb Ruma, pereżempju għad-dnub tal-profanazzjoni tal-Ewkaristija, issa dawn il-missjonari tal-ħnina, jien inkluż, għandna l-fakultà illi m'hemm bżonn narfu s-Santa Sede imma għandna l-awtorità sħiħa tal-Papa biex naħfru dawn id-dnubiet. Issa, dawn id-dnubiet huma rari. Allura wieħed jgħid, allura x'inhi din ħaġa tal-missjonarji tal-ħnina? Jiena naħseb li l-Papa rrid jinsisti permezz ta' dan il-ġest li jibgħat il-missjonarji tal-ħnina, rrid jinsisti ħafna fuq li wieħed jerġa' jiskopri mill-ġdid is-sagrament tal-qrar. Jiena naħseb illi jekk hawn sagrament illi forsi ma ġiex mifhum, speċjalment wara r-riforma tal-Konċilju Vatikani II, sagramenti li forsi ġie traskurat kemm minn dawk li huma saċerdoti bħala konfessuri u kemm il-poplu nisrani, dan huwa s-sagrament tal-rikonċiljazzjoni. Jien għalija l-għażla tal-missjonarji tal-ħnina tixed b'mod qawwi x-xewqa kbira tal-Papa Franġisku illi id-dinja Kattolika l-Knisja terġa' tiskopri mill-ġdid il-ġmiel tas-sagrament tal-qrar. U sagrament illi fih wieħed jesperjenza verament il-ħnina tal-missier li tingħata lilna bil-qawwa ta' Ġesu imma anke permezz tal-Ministeru tal-Knisja. Kien għalhekk li meta kellimna l-Papa 15 ilu insista ħafna fuq li konfessuri jkunu ippreparati li juri dan il-wiċċ kollu ħnina tal-missier. Il-konfessur ikun jiddedika ħin u ħin ġenerus biex jisma' u biex jingħata għas-sagrament tal-amministrazzjoni ta' dan is-sagrament tal-qrar. Allura naħseb li l-ewwel ħaġa din l-għażla ta' missjonarji tal-ħnina barra li għandhom mandat jippritkaw il-ħnina hija proprju biex joħroġ għad-dawl l-importanza tas-sagrament tal-rikonċiljazzjoni. Qisu bħal donnu naħseb jien li l-Papa jixtieq li wieħed mill-frott
illi nieħdu minn din is-sena tal-ġublew ikun propju riskoperta mill-ġdid ta' dan is-sagrament tal-miżerikordja tagħna. Naħseb jien illi loti tal-mandat lil dawn il-missjonarji tal-ħnina għandu wkoll valur simbolik ma' xi ħaġa oħra. Jiena meta qatt nistudja dawk l-erba' dnubiet li jkunu riservati lis-Santa Sede, il-fatt mhux għax qatt nistudjahom, kont qed nispjegahom lill-grupp waħda mara qalt li imma dawn ossom għandhom x'jaqsmu mal-qassisin, il-patrijiet li huma saċerdoti. U dik ġanetni nirrifletti ħafna. Jista' jkun li din l-insistenza li jkun hemm missjonarji tal-ħnina u jinek ħatta hija anki il-Papa jixpruna l-Knisja u b'mod partikolari lis-saċerdoti stess, lir-reliġjużi, lil dawk li huma laiċi impenjati biex anki huma stess f'ħajjithom jgħixu jiskopru għalihom infushom il-ġmiel ta' dan is-sagrament tar-rikonċiljazzjoni. Meta jsaqsuni x'inti tagħmel differenti, ovvjament m'hemmx affarijiet differenti kbar s'issa minnu, ifhimni hemm ħafna saċerdoti li ltqajt magħhom hemmhekk illi se jieħdu diversi inizjattivi differenti mis-soltu. Għandna fien il-Papa ħaj pjaċir ħafna b'saċerdot illi se jdur b'karavan propju fin-nord tan-nord tal-Kanada ifittex dawn il-komunitajiet li ilhom jaraw saċerdot biex joffri pereżempju mhux biss il-predikazzjoni ma anke s-sagrament tal-qrar. Li qed nagħmel ftit differenti, ovvjament dan il-mandat huwa li fejn niġi msejjaħ biex inqara kemm jista' jkun inkun preżenti. Ovvjament dejjem għamilta bħala saċerdot għax dejjem użejt dan is-sagrament speċjalment li tagħti żmien, imma forsi dan il-mandat ħassejt li aktar u aktar għandu jkun disponibbli għal-poplu nisrani, speċjalment f'Għawdex, għax jiena kelli l-mandat tiegħi moti għad-djoċesi ta' Għawdex, anke jekk mhux biss għad-djoċesi ta' Għawdex għax għandna missjonari. U t-tieni nett li nagħti aktar spazju għaliex indu ngħid li anke din hija importanti ħafna għall-amministrazzjoni tas-sagrament tal-qrar mal-kleru mar-reliġjużi. Forsi għandna l-idea li il-poplu nisrani biss għandu bżonn jiskopri s-sagrament tal-qrar, ma qed ninduna ftit kif qed jgħaddu l-ġranet u kif il-mulet jippreżenta ċertu ġrajiet fil-ħajja tiegħek illi l-missjonarji tal-ħnina naħseb illi l-ewwel objective tagħhom għandu li jkunu disponibbli ħafna biex jgħinu anki lis-saċerdoti, anki lir-reliġjużi, anki lill-persuni konsagrati biex huma stess jiġu mejjuna jiskopru s-sagrament tal-qrar. Ħaġa oħra li ħassejt illi ġejt moti dan il-mandat bħala missjonarju tal-ħnina li għandi nagħmel huwa illi jien stess fil-priedki tiegħi, mhux biss fir-Randan imma matul din is-sena, nipprova ngħaddi tagħlim fuq is-sagrament tal-qrar. Jien qed il-missjonarji tal-ħnina huwa sinjal li l-Papa jixtieq li s-sagrament tal-qrar jiġi skopertu. Naħseb illi allura l-missjoni tiegħi u ta' kull min rċieva mandat bħali u li fil-predikazzjoni tiegħu fost tant affarijiet jerġa' jagħti katekesi tagħlim fuq il-valur ta' dan is-sagrament, il-ġmiel ta' dan is-sagrament, kif tgħix dan is-sagrament biex tagħmel esperjenza biex tesperjenza il-ħnina tagħna mhux biss fis-sena tal-ġublew, ovvjament. Tiskopri dan is-sagrament għaddi mis-sena l-ewwel qabel kollox, għal min forsi ilu bogħod ħafna minn dan is-sagrament u jew jgħixu b'rutina, jew nofskedda, imma mbagħad għall-ħajja kollha tagħna. Jien naħseb li din is-sena tal-ġublew hija grazzja kbira. Ifhimni. Jien ma nippretendix follow u purċissjonijiet kbar, qed ninduna li l-grazzja tas-sena tal-ġublew qed tisseħħ fi skiet tal-qlub individwali. Kien hemm saċerdot għalli fejn huma l-follow. Qedlu mhux kwistjoni ta' follow, għalmenu jien hekk dejjem irraġunajtu forsi din is-sena huwa sabiħ meta aħna jkollna
il-ċelebrazzjonijiet komunitarji, jkun hemm il-forum, sbieħ ħafna, immens għaliex jagħtu s-sens tal-Knisja. Ma ninduna li l-grazzja tal-Alla wisq u wisq aktar qed taħdem fis-skiet tal-qlub kemm ta' saċerdoti, kemm ta' reliġjużi, kemm ta' lajċi, kemm ta' nsara, biex jerġgħu jiskopru jduqu l-nina tal-Alla. Anki permezz tas-sagrament tal-qraj, imma mhux biss.